Waqt li sendan il-kliem imma weġa f'qalbi kont ħassejt għax għaraft ir-realtà u bkejt li dawn l-għanijiet bħal donni nsejt u klimi xie kien tar marri dak li kien wissa li tfal għax issa wasal żmien li nqajmu l-għanijiet dawn m'għandhomx isiru tifkiriet li ma rridx nisma' skit li lejra ħallit vojt mingħajr dawn l-għanijiet. Tawna din l-identità Skurt kantaw mill-qlub b'sinċerità u kulħadd kien qisu ħass rimors kif fuq hekk kien ġie diskors inħejju triq nam nixtieq lil-kol flimkien għal dal-ġejjin għax issa wasal iż-żmien li nqajmu l-għanijiet dawn m'għandhomx isiru tifkiriet bejn dal-ġejjens hemm kunsepp li drawwiet bħal ħiliet għax issa wasal iż-żmien li nqajmu l-għanijiet dawn m'għandhomx isiru